Il-ħadd it-tajjeb. Illum 21 ta' April, ir-raba' ħadd tal-Għid u jum il-vokazzjonijiet. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kappella taċ-Ċentru tal-Vokazzjonijiet fis-Seminarju tal-Arċisqof tal-Virtù. Imexxi l-quddiesa tal-lum l-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Ewkaristija tal-lum se jieħdu sehem ukoll Dun James Sajdon u Dun John Claude Schembri li jieħdu ħsieb iċ-Ċentru tal-Vokazzjonijiet, flimkien ma' diversi saċerdoti oħra, reliġjużi u lajċi ġejjin minn kongregazzjonijiet u istituti sekulari differenti u li huma wkoll involuti fil-ħidma għal vokazzjonijiet. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Il-paċi magħkom. Ir-raba' ħadd tal-Għid tradizzjonalment huwa magħruf bħala l-ħadd tar-Raj it-Tajjeb. Fir-raba' ħadd tal-Għid kull sena nisimgħu Vanġelu li jkellimna fuq Ġesu bħala ir-Raj it-Tajjeb u tradizzjonalment dan il-ħadd ukoll huwa ħadd fejn il-Knisja kollha titlob għad-don tal-vokazzjonijiet għal-ħajja tas-saċerdozju, il-ħajja reliġjuża, kemm tal-irġiel u kemm tan-nisa. Llum għandna wkoll magħna diversi promoturi tal-vokazzjonijiet, ġoċeżani u reliġjużi, għaw diversi anke persuni konsagrati, diversi sisters, kollha li qed jippruvaw jagħmlu din proposta liż-żgħażagħ tagħna. Inti tagħti ħajtek lil Ġesu. U Ġesu jibqa' jsejjaħ għas-sagrament ta' żwieġ u jibqa' jsejjaħ għas-sagrament tal-ordni u għall-ħajja konsagrata. Llum nitolbu ħafna din il-grazzja speċjali bħala don mingħand Alla. Aħna li narfu li aħna midinbin u li għandna bżonn il-ħnina tal-Alla, nitolbuh li jagħmel minna għaddejja ministri tal-ħnina tiegħu. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom mulej ħnina. Inti r-Raj it-Tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħnina. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuġġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Eben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, ent li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ent li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox mexxina lejn ix-xirka tal-ħenjin fis-sema biex aħna l-merħla ċkejkna tiegħek naslu fejn daħal qabilna r-Raj qawwi tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan
flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru mimli bl-Ispirtu Santu wieġeb: Kapijiet tal-popli u xjuħ, intom illum qegħdin tistħarġuna fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marid u biex dan fiq. Mela kunu għafu intom il-koll u l-poplu kollu ta' Iżrael. Jekk dan ir-raġel huwa hawn qudiemkom qawwi u sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret, li intom sallabtuh u Alla qajmu mill-imwiet. Dan Ġesu l-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xewka. F'ħadd ħlief m'hemm salvazzjoni, għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor mogħti lill-bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka flimkien. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Aħjar tiskemm fil-mulej milli tittama fil-bnedmin. Aħjar tiskemm fil-mulej milli tittama fil-gbarat flimkien. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Niżikħajt li weġibtni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Flimkien, il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Imberkukom minn dar il-mulej. Alla tiegħi jien lilek inkabbar. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Flimkien, il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, araw bliema għoża ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu li Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma qarfitx lilu. Eżis, issa aħna wlied Alla, imma x'se nkunu l-qudiem mhuwiex irrivelat lilna. Madankollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Jiena r-rajt tajjeb, jgħid il-mulej. Jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal: Jien ir-rajt tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Il-mikri li mhuwiex ir-raj u li n-naċ mhumiex tiegħu jara l-lupu ġej u jħalli n-naċ u jaħrab, u l-lupu jaħtafhom u jxerridhom. Mikri hu u ma jħabbilx rasu min-naċ. Jien ir-rajt tajjeb, jien nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili, bħalma l-missier jaraf lili u jien naraf lill-missier. U għan-naċ tiegħi nagħti ħajti. Għandi wkoll naċ oħra li mhumiex minn dan il-maqjel, lilhom ukoll jeħtieġ li niġbor u huma jisimgħu leħni u jkun hemm merħla waħda, raj wieħed. Għalhekk iħobbni l-missier għax jien nagħti ħajti biex nerġa' noħodha. Ħadd ma joħodili
iżda jien nagħtiha minn rajja. Għandi s-seta li nagħtiha u għandi s-seta li nerġa' noħodha. Din l-ordni li ħadd mingħand missieri. Il-kelma tal-mulej. Kif antiċipajt fil-bidu, kull sena naqraw silta mill-kapitlu 10 tal-Vanġelu ta' San Ġwan fejn Ġesu jippreżenta lilu nnifsu bħala ir-rajt tajjeb. Is-silta ta' din is-sena, forsi l-iżjed waħda magħrufa, għandha din l-espressjoni qawwija. Jiena r-rajt tajjeb, ir-rajt tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. U naħseb innu tajtu għana u nisimgħu li d-djaknu jaqra l-Vanġelu sabiħ tal-lum kemm il-darba din il-frażi nisimgħuha li tagħti ħajtek. U Ġesu biex jispjega juża diversi tiġbijat meta ngħidu imma tagħti ħajtek xi tfisser. L-ewwel nett Ġesu jiddistingwi lil nifsu minn dak li jagħmlu għal flus għax hu mikri. U allura jekk inti tagħmel biss għal flus mhux se jimpurtak min-nies. Ġesu stess jgħid il-mikri ma jimpurtax min-naċ. Imma mhux biss, hu jagħti ħajtu għaliex jaraf in-naċ tiegħu. Il-kelma taraf hija li tidħol f'relazzjoni ta' mħabba. Nistgħu ngħidu f'relazzjoni ta' intimità. Li tkun raj u li tkun ukoll parti mill-merħla huwa li tidħol f'relazzjoni ta' mħabba. U allura aħna nitolbu d-don tal-vokazzjoni saċerdotali u reliġjuża llum, maħniex qed nitolbu don sterili imma don ta' mħabba. Don ta' mħabba partikolari, palma huwa don ta' mħabba partikolari id-don tas sagrament ta' żwieġ. Anke fi żwieġ il-miżżewġin huma mistiedna jagħtu ħajjithom. Palma s-saċerdot, il-patri, s-soru, ir-reliġjużi huma wkoll aħna mistednin nagħtu ħajjitna. It-tendenza hija li l-vokazzjoni narawha jew nkella il-ħajja l-karriera tagħna narawha bħala tfittxija kważi ossessiva tal-kumdità. Jiena rrid ngħix ħajti. U forsi ninsew li inti tibda tgħix ħajtek meta tagħti ħajtek. Meta inti minn għalik se tgawdi ħajtek u żomma għalik innifsek, tispiċċa tgħix relazzjonijiet sterili mingħajr imħabba, mingħajr lotja tiegħek innifsek. Allura aħna nitolbu llum id-don tal-vokazzjoni, nitolbu fuq kulħadd li jilbes dan l-atteġġjament fondamentali ta' Ġesu li jagħti ħajtu. Imbagħad Alla f'din is-sejħa fondamentali li wieħed jagħti ħajtu, jagħtina wkoll sejħa speċjali ta' kif se nagħti ħajti. Lil xi wħud minna jistedinna nagħtu ħajjitna bħala rajja f'ismu, għax hu r-rajt tajjeb. U r-rajja kollha ir-reliġjużi, sorjiet u patrijiet, daw kollha li huma dedikati għal ħajja tal-komunità, iridu nifhmu li aħna nipparteċipaw mill-lotja li ta' Ġesu. Minnhom Ġesu wkoll jitkellem dwar lotja tiegħu innifsu b'riferiment għal misteru tas-salib. Għalhekk iħobbni l-missier għax jien nagħti ħajti biex nerġa' neħodha. Ħadd ma jħodili, iżda jien nagħtiha minn rajja. Hawnhekk qed jirreferi għal misteru tal-lotja tiegħu sa fuq il-mewt tas-salib. Qed jinsisti veru qtilni aħna l-bnedmin, immu kien li joffra lilu nnifsu, bħalma ngħidu anke fil-quddiesa.
sar obbedjenti sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Il-missier qallu mhux li rrid jiem imma li trid inti. Imma fl-istess ħin ukoll jirreferi għal mument tal-qawmien mill-imwiet. Għandi s-seta nerġa' nieħu ħajti lura. Din is-seta hija s-seta tal-iben ta' Alla magħmul bniedem li jerġa' jieħu lura ħajtu, jagħtiha b'offerta imma jerġa' joħodha fil-misteru tal-qawmien. U għalhekk Ġesu jgħallimna li l-għotja tagħna trid tkun marbuta mal-misteru tal-mewt u l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Il-Papa Franġisku meta jitkellem dwar San Giuseppe fid-dokument sabiħ tiegħu b'qalb ta' missier Patris Corde jgħid ma tagħmilx sens li inti tagħti ħajtek b'sens ta' sagrifiċċju li qisu ħanoffri dan bit-tbatija kbira u tieqaf hemm. L-għotja tkun għotja ta' mħabba għax fiha veru hemm il-prezz tas-salib. Min jaf kemm ommijiet u missirijiet fil-ħajja ta' żwieġ jagħtu ħajjithom paċenzja kbira anke f'mumenti ta' diffikultà kbira u qed jagħtu ħajjithom kuljum. Dejn is-sodda tal-mart ta' wliedhom, inkwetati fuq xi vizzju ta' wliedhom, jew inkella inkwetati għal mart ta' xulxin, jew xi diffikultà oħra, qed tagħti ħajtek kuljum. U hemm id-del tas-salib. Imma Ġesu jwiet ukoll id-del tal-glorja. Il-paċi ta' min rikonċiljat miegħu innifsu ma' dak li tqassam il-ħajja. Jiena xi ħaġa li timpressjonani fil-weda ta' żwieġ l-aħwa hija meta nismakom tajdu fir-risq it-tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa. U jiena ngħid li lin-nifsi aħna wkoll is-saċerdoti u reliġjużi igranfajna ma' Ġesu, aċċettajna l-istedina tiegħu fir-risq it-tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa. Għax l-għotja hija il-vokazzjoni ta' kulħadd. Il-mod kif fidejn Alla li jagħżel u jsejjaħ. Ma jħares lejn il-bravura għax il-vokazzjoni ta' kull wieħed waħda minna hija misteru għaliex jien u mhux l-ieħor. Dak ma nindaħlulux. Aħna li nitolbu llum fuq il-Knisja kollha mill-Papa l-Isfel hija li nilqgħu is-sejħa kbira li nkunu bħal Ġesu. Jiena r-raj it-tajjeb. Ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu. U llum nirrepeti it-talba ħerqana li għamilt lil poplu qaddis ta' Alla f'ħamis ix-xirka. Li kull ewwel ġimgħa tax-xahar fil-familji tagħna, fil-komunitajiet reliġjużi, fil-parroċċi tagħna, fid-djar tal-formazzjoni tagħna, fis-seminarju, ikun l-ewwel ġimgħa tax-xahar ikun jum ta' talb għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Kont qed naħseb ukoll li nissuġġerixxi xi ħaġa u se nagħmilha llum. Li l-ewwel sib tax-xahar tradizzjonalment iddedikat il-Madonna li tolbu ħafna għaż-żgħażagħ li qed jaħsbu fi żwieġ biex jagħmlu l-pass li jagħtu ħajjithom fir-risq it-tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu
minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. Li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistanna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Il-mulej u r-rajt tajjeb li jħobb in-naċ tiegħu u jagħti ħajtu għalihom. Dan il-jum nitolbuh jgħinna nkunu bħalu billi nwieġbu għas-sejħat li għamlilna u nagħmlu dejjem dak li jrid minna hu. Għal Papa Franġisku, għall isfijiet kollha, għas-saċerdoti, reliġjużi u lajċi biex jaqdu lil poplu tiegħek b'ferħ u ma jaqtaw qalbhom qatt ixandruk partikolarment fejn inti l-inqas magħruf. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li qed iħejju ruhom għas-saċerdozju biex ikollhom il-qawwa u l-ġenerożità jirrispondu għas-sejħa li qed iwieġbu għaliha u għal dawk li huma responsabbli mill-formazzjoni tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ġenituri biex bħajjithom u bl-eżempju tagħhom iħeġġu lil uliedhom iwieġbu għal dak li trid minnhom inti. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għaż-żgħażagħ tagħna, speċjalment għal dawk li qed issejħilhom biex jikkonsagraw ruhom lilek, biex timlihom b'ferħ u b'imħabba, biex iwieġbu b'ġenerożità għas-sejħa tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għas-saċerdoti u reliġjużi li f'dawn iż-żminijiet qed jaqdu l-ministeru tagħhom fl-isptarijiet tagħna biex huma jwasslu l-faraġ u l-fejqan tiegħek lil ħutna l-morda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għas-saċerdoti li mietu fl-aħħar xhur waqt li kienu qed jaqduk f'ħutna morda, għatihom il-mistrieħ ta' dejjem, għamel li lotja s-sieħa tagħhom tħeġġeġ vokazzjonijiet ġodda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej inti qatt ma tħalli lill-Knisja nieqsa minn rajja li jaqdu l-poplu tiegħek b'imħabba. Ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet tagħna sabiex dawk li ssejjaħ għal warajk ikollhom il-qawwa u l-ħeġġa li jagħtu ħajjithom għalik fil-poplu tiegħek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għajt janqluna dejjem ħalli nrodulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna
tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib. Temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. Waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna. Sar għalina l-qassis, l-artal, kull ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena. U l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Salvana int o salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti bdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna palma naħfru il-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub
u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għaht lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħi n-nubit tad-dinja għatina lna. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek, eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
flimkien it-talba għal vokazzjonijiet. Mulej, missier ta' Sidna Ġesu Kristu, li qal l-ħsat huwa kbir iżda l-ħaddiema huma ftit, nitolbuk li tibgħat aktar ħaddiema għal ħsat tiegħek. Għamel li jiż-żgħażagħ tagħna jkunu dejjem iktar ġenerużi għas-sejħa tiegħek. Imla l-ġenituri bil-fidi, bl-imħabba u bl-ispirtu ta' sagrifiċċju biex joffru l-uliedhom għas-servizz tiegħek u jifirħu meta xi ħadd minnhom ikun imsejjaħ għal ħajja konsagrata lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Nixtieq nieħu l-opportunità qabel it-talba tal-aħħar u l-barka biex nirringrazzja ħafna il-Father James, il-promoturi kollha tal-vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi fid-djoċeżi tagħna. Nitolbu ħafna anke għall-familji tagħna. Għax mingħajr familji sodi mhux se jkollna vokazzjonijiet. U s-sagrament ta' żwieġ huwa l-bażi tas-sagrament tal-ordni sagri. Nitolbu. Mulej, inti r-raj it-tajjeb tagħna, ixħed ħarsa tasliem lejn il-merħla tiegħek. U jed fil-merat ta' dejjem in-naċ li fdejt bid-demm mażiż ta' ibnek li għajxu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-ħadd mill-kappella taċ-ċentru tal-vokazzjonijiet fis-seminarju tal-Arċisqof hekk kif illum qed infakru l-jum dinji ta' talb għal vokazzjonijiet. L-għan taċ-ċentru tal-vokazzjonijiet huwa li jakkumpanja lill-adolescenti u liż-żgħażagħ fil-mixja tagħhom lejn l-għarfien tas-sejħa personali li Alla jrid jagħmlilhom, speċjalment dik saċerdotali. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jżur il-website seminaryvocationcenter.mt. Inħeġġukom titolbu sabiex il-mulej jgħin liż-żgħażagħ jiskopru l-pjan ta' mħabba li Alla għandu għalihom. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.